Dan huwa l-wirt tal-qaddisin fis-sema li aħna nixxenqu għalih. Dan hu l-għaġġ, dan hu l-ġuħ għall-ġustizzja li l-mulej poġġa fil-qalb tagħna. U min ifittex wiċċ il-mulej isib il-ħniena. Għaliex min m'għandux bżonn ħniena għadu ma bedix ifittex wiċċ il-mulej. Saħaq dan l-Arċisqof Charles Scicluna waqt l-omelija tal-Quddiesa tas-solenità tal-qaddisin kollha il-ħadd fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Quddiesa li fiha laqa uffiċjalment it-talba ta' 3 seminaristi biex isiru djakni u eventwalment saċerdoti. Tedew qatt tieqfu qatt tfittxu wiċċ il-mulej. Il-mulej jagħtikom laqiet jażilkom għas-saċerdozju il-grazzja li tiltaqgħu ma' wiċċu fil-poplu għażiż tagħna. Intom tridu tiltaqgħu mal-mulej u tfittxu l-wiċċu intom u tħarsu lejn il-poplu għażiż tiegħu. Dik it-triq taqdusija lil mulej Alla illum fisem il-Knisja qiegħed isejħilkom għaliha. Dawn huma Gilin Camilleri, Ian Diakono u Clive Sejkel mill-parroċċi ta' Sant'Anna ta' Witilajn, Stella Maris ta' Sliema u San Ġusep tal-Kalkara rispettivament, li l-kost qarru rieda li joffru lilhom infushom biex iservu lill-Knisja Kattolika bħala qassisin. Minnaħa tiegħu l-Arċisqof talabhom biex ikomplu bit-tħejjiet tagħhom fi żmien li ġej sabiex ikunu preparati għall-ordni sagri. Intant it-tnej, il-Knisja Kattolika tfakkar is-sollenità tal-erwieħ kollha, b'ħafna jkunu dawk li jżuru l-oqbra ta' qrabathom fiċ-ċimiteri, jitolbu talba l ruħhom filwaqt li jħallu xi bukkett fjuri u xi xemma tnemnem. L-Arċisqof se jkun qed iqaddes quddiesa fil-Knisja taċ-Ċimiterju ta' Marija Addolorata f'Raħal Ġdid b'suffraġġju għal mejtin kollha, mod partikolari għal vittmi tal-COVID-19, sabiex bit-talb il-fidi u t-tama tal-qawm mill-imwiet l-erwieħ jitnatfu minn kull dnub bil-ħniena Alla.